Każ li ġie żvelat mill-kelliem ewlieni laburista Rodrigue Galdes f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-bini tal-MEPA. Il-MEPA bagħtet ittra lil madwar 3500 applikant fejn qaltilhom li hemm taxxa ġdida xi jħallsu. Taxxa li hija relatata ma' spejjeż ta' stampar li iżda hija illegali u mhijiex koperta minn ebda avviż legali. Kien hemm irċieva fl-ittra li jrid iħallas 450 euro u saħansitra kien hemm min diġà ħallas din it-taxxa. Il-każ dwar din it-taxxa l-ġdida li bdiet tintaxxa il-MEPA kien diġà tqajjem fil-Parlament mill-istess Rodrigue Galdes. Għaldaqstant il-Prim Ministru Lorenz Gonzi bħala l-Ministru responsabbli mill-MEPA kien jaf biha. Minkejja dan iżda l-proċess baqa' għaddej u l-ittri lill-applikanti fejn qed jintalbu jħallsu din it-taxxa intbagħtu. Mhux talli dawn it-tariffi jew inkella l-kontijiet li ntbagħtu huma ġusti, imma kienu legali. Rodrigue Galdes ikkonferma li l-bieraħ filgħaxija ġie infurmat mit-tmexxija tal-MEPA li l-ittri li ntbagħtu li 3500 applikant se jiġu revokati għaliex qalu li kienu frott ta' żball amministrattiv. Sa dan it-tant kien hemm min diġà kien laħaq ħallas din it-taxxa bħal dan ir-raġel. Issa ċevejt karta biex nħallas 100 euro oħra tal-ispejjeż tal-karti bit-tariffa ġdida. Dolodu mort nħallashom u xenattela għall-irċevuta, għas-irċevuta ma kienu jridu jagħtuni għat li għana millek fotokopji ta' ċek mal-karta. Taħna bħala partit derinna li dawn l-affarijiet mhumiex mod kif għandu jiġi trattat il-konsumatur jixtaq li jiġi trattat mod aħjar, speċjalment meta n-nies jiġi ħallsu tariffi għoljin li suppost kellhom kopru anke dawn l-ispejjeż. Iktar minn hekk nemmnu wkoll li xi ħadd irid jerfa' responsabilità politika. F'ċirkulari li ħarġet il-MEPA qalet li l-ittri se jiġu irtirati. Qalet li dawk li laħqu ħallsu se jingħataw lura l-flus. Dan huwa każ li jfakkar f'dak li kien ġara ftit ta' xhur ilu fl-Uffiċċju tal-Arms Limited meta n-nies bdew jirċievu ittri biex iħallsu multa maħruġa mill-Uffiċċju Legali tal-Arms li lanqas biss jeżisti. Ittri li ġew revokati biss wara li l-każ kien żvelat fil-midja.